biss jgħid li ħadd m'għandu joqgħod jiftaħar għax salva l-immigranti, immissa qed jgħid ukoll li ħadd m'għandu jistenna li jospita lill-immigranti wara illi jkun salvhom. Dan huwa d-diskors li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għamel fis-seduta parlamentari ta' 2 filgħaxija dwar l-immigrazzjoni irregolari. Simon Busuttil sostna li la darba tkun salvajt lil xi ħadd tqum il-kwestjoni